Kif l-4 filgħodu daħal fl-aħħar stadji tiegħu il-ġuri kontra żewġ tirġiel akkużati bil-qtil ta' Sion Grek, il-prosekuturi irtiraw żewġ kapi ta' akkużi. Dan l-iżvilupp fil-ġuri tal-Libjan Ismail Ħabesh u t-Tuneżin Faisal Mahouaki mhux mistenni jiġi injorat mill-avukati tad-difiża fl-argumenti tal-eluq tagħhom illi mistennija jużaw dawn l-iżviluppi biex jiżraw dubji fil-ġurati. Fit-tmiem l-indirizz tal-prosekuzzjoni lill-ġurija, l-avukat Antni Vella mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali talab lill-ġurati biex ma jsibux ħtija fuq it-tieni u t-tielet kapi ta' akkużi dwar l-użu ta' sikkina f'omiċidju u nuqqas ta' liċenzja biex tinġar sikkina. L-avukat spjega li raġuni wara dan kienet li l-irġiel kienu qed jiġu mixlija b'reati li kienu għadhom ma ġewx introdotti sa żmien meta seħħ il-qtil. Il-ġurati kienu mħeġġa jsibu lil akkużati ħatja fuq l-ewwel kap ta' akkuża dwar omiċidju volontarju. Il-prosekuzzjoni qalet lill-ġurati li l-ebda investigazzjoni ma jiperfetta u li l-istampa qatt ma tkun maquda kollha. Fakret ukoll kif mhumiex il-pulizija jew ix-xogħol tagħhom li għaddejjin ġuri, iżda l-akkużati bil-qtil. Il-konklużjoni tal-argumenti tal-prosekuzzjoni se tkun segwita mit-tweġiba tad-difiża qabel ma jibda s-sommarju tiegħu l-imħallef. Il-ġurija mbagħad tirtira biex tiddelibera bilan li toħroġ verdett.